Ġie mniedi proġett li se jassisti lil diversi intrapriżi fis-settur tal-manifattura sabiex inaqsu l-użu tal-ilma tagħhom. Dan il-proġett huwa parti minn kullana ta' proġetti simili u se jkun qiegħed isir b'kollaborazzjoni bejn il-Malta Business Bureau, il-Kamra tal-Kummerċ u l-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli spjegat li dan il-proġett mhuwiex wieħed iżolat u permezz ta' proġetti b'kollaborazzjoni bejn il-Gvern u l-privat jistgħu jiġu miġġielda l-effetti tat-tibdil fil-klima. Meta nitkellmu dwar tranzizzjoni lejn ekonomija li ma tniġġisx, ifisser li l-pajjiż kollu kemm hu irid jagħmel il-parti tiegħu. Ġifieri sew is-settur privat, sew is-settur pubbliku, l-individwi, din mhix kwistjoni ta' politika, din hija kwistjoni ta' pajjiż kollu kemm hu. Qegħdin naraw li f'kull ħaġa li nagħmlu permezz ta' numru ta' inizjattivi, permezz tal-entitajiet tal-Gvern inkunu qegħdin naħdmu flimkien mal-rappreżentanti tas-settur privat, f'dan il-każ il-Malta Business Bureau u anke l-Kamra tal-Kummerċ biex naraw li ikonna dawk l-inċentivi li verament jistgħu jindirizzaw il-ħtiġijiet tal-industrija, tas-settur tal-manifattura, tal-ħwienet iż-żgħar. Min-naħa tagħha l-President tal-Malta Business Bureau Alison Mizzi sostniet li t-tibdil fil-klima jista' jiġi mitigat jekk verament niġbdu ħabel wieħed. Ispjegat kif dan il-proġett se jkun ta' spalla lil kull intrapriża li jipparteċipa fih. Għalhekk ġie mniedi dan il-proġett il-WeMake biex inkunu nistgħu inqasmu din l-informazzjoni kemm ta' kif wieħed jista' jagħmel u jintegra fl-intrapriża tiegħu elementi iktar effiċenti, kif ukoll kif jista' jsib support finanzjarju biex ikun jista' jagħmel dan. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Ilma u l-Enerġija Manuel Sapjano stqarr li dan il-proġett se jsirvi wkoll ta' eżerċizzju sabiex tinġabar informazzjoni utli dwar l-użu tal-ilma fil-fabbriki. Dan il-proġett ser ikun qed jippermettina li nitlu fil-fond dwar il-konsum ta' enerġija u l-ilma ta' diversi realtajiet fis-settur tal-manifattura. B'hekk nkunu nafu l-sfidi speċifiċi li kull operatur jew kull tip ta' operatur għandu. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwiereb għalqet b'appell lill-intrapriżi kollha eleġibbli sabiex jieħdu din l-opportunità biex jiġġieldu t-tibdil fil-klima. L-appell tiegħi huwa li jirreġistraw ma' dan il-proġett se jkun il-bidu ta' numru ta' inizjattivi, ġifieri dan il-proġett aħna qegħdin nimmiraw li jkun hemm bejn 80 u 100 kumpanija li jieħdu sehem fih u minn dan il-proġett joħorġu mbagħad numru ta' inizjattivi oħra li jkunu jistgħu jgħinu f'din il-mixja lejn użu aħjar ta' riżorsi tagħna u enerġija aktar nadifa.